Tlesta x-xogħol ta' skavvar fuq is-sit tal-EcoHive fil-Matab fejn l-iskart se jibda jiġġenera l-enerġija. One News żar ix-xogħlijiet li tlestow bħala parti minn dan il-proġett u tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Wayserv Richard Bilocca u spjega li x-xogħol ta' skavvar huwa lest u l-5 konsorzji għandhom sal-aħħar ta' Lulju biex jissottomettu l-aqwa offerti finali tagħhom. Il-Wayserv waqt li kienet għaddejja b'dan il-proċess ta' l-aġġudikazzjoni tal-procurement ta' dan l-impjant li huwa investiment waħdu kapitali tal-fuq minn 200 miljun euro, bdejna nippreparaw kemm jista' jkun biex malli jiġi awardit il-kuntratt issa lejn Ottubru il-kuntrattur ikun jista' jibda xogħlijiet minnu fih anka f'Jannar li ġej. Il-kap eżekuttiv tal-Wayserv saħaq li x-xogħol ta' skavar jinkludi wkoll il-bunker fejn se jibda jinħażen l-iskart li eventwalment se jiġi ġġenerat minnu l-elettriku. Hawnhekk se jitpoġġa skart li ma jkunx jista' jiġi rriċiklat b'hekk problema se tinbidel f'riżorsa. Richard Bilocca spjega li l-fatt li l-Aġenzija lestit ix-xogħol ta' skavar qabel ma jingħata il-kuntratt se jwassal biex ma jintilef żmien biex ix-xogħol jibda u jitlesta. Ġifri aħna hawnhekk li l-kuntrattur ħantuh sajt nadif, sajt imħaffer diġà u dan mill-ġurnata li jibda ir-relazzjoni tagħna mal-kuntrattur ħatkun gvernata mill-kuntratt u m'hemm xejn li huwa mhux prevedibbli. Ġifieri dan ma jistax eżempju jsib xi ħaġa arkeoloġika għax dak l-istadju diġà għamilnieh, ma jistax isib blat mhux b'saħħtu biżżejjed u jgħidilna rrid nuża aktar ħadid, iktar konkos għax il-blat diġà kxifnieh. Ġifieri dan huwa eżerċizzju biex aħna namministraw il-flus li ningħataw bl-aħjar mod possibbli fil-waqt li niżguraw li dan il-proġett iwassluh malajr kemm jista' jkun ħalli l-pajjiż jibda jgawdi. Ix-xogħol ta' bini ta' din il-faċilità mistenni jieħu 42 xahar biex isir b'investiment totali ta' €9 biljun. Dan il-proġett se jkun qiegħed ibiegħed mill-pajjiż id-dipendenza storika fuq rimi fil-miżbliet biex bekk Malta tmur lejn ekonomija ċirkolari. Dan l-impjant se jwassal biex jiġu ipproċessati madwar 192,000 tunnella ta' skart mhux riċiklabbli li bħalissa qed jispiċċa imur fil-miżbla biex minflok jiġi mibdul f'enerġija ekoloġika. L-impjant ta' EcoHive spjega l-kap eżekuttiv tal-Wayserv se jkontribwixxi madwar 4.5% tal-bżonnijiet tal-enerġija tal-pajjiż.